Il-budget li ġie ppreżentat fil-Parlament tas-sena d-dieħla għandu t-tema Malta ċertezza u stabbiltà. Huwa budget li ġie wara perjodu twil ikkaratterizzat minn sfidi li ma bħalhom li laqtu d-dinja kollha. Minkejja dan huwa budget li sab lil Malta b'saħħitha u stabbli wara li minkejja l-pandemija u issa l-gwerra fil-lvant tal-Ewropa ġew salvati l-ħajjiet, in-negozji u l-impjiegi. Huwa budget li sab pajjiż li rnexxielu jibqa' joħloq il-ġid biex permezz tiegħu jibqa' jwieżen lil min l-aktar li għandu bżonn. Fid-diskors tal-budget il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana qal li filwaqt li quddiem l-isfidi attwali pajjiżi oħra daru fuq in-negozji u l-familji, il-Gvern Laburista f'Malta ħad deċiżjonijiet għaqlin li waslu biex pajjiżna kien l-uniku wieħed fl-Ewropa illi fi żmien daqstant diffiċli la olla l-kontijiet tad-dawl u lanqas tal-fuels. Dan jikkontrasta bil-kbir ma kif kien mexa l-Gvern Nazzjonalista illi fi żmien meta ma kienx hemm dawn l-isfidi kbar kien sallab lill-familji. Il-Ministru Caruana spjega li minħabba li l-Gvern assorba żieda fil-prezzijiet tal-enerġija, l-impatt tal-għoli tal-ħajja tnaqqas sa fejn kien possibbli huwa saħaq fuq l-impenn tal-Gvern li jibqa' jikkontrolla l-pressjoni tal-prezzijiet tal-enerġija u taċ-ċereali sabiex ikun hemm kontroll fuq l-għoli tal-ħajja u l-ekonomija tkompli tissaħħaħ. Għaldaqstant biex naraw li l-inflazzjoni ma tiżdiedx aktar minn dak li nistgħu nikkontrollaw, l-allokazzjoni għas-sena d-dieħla fil-qasam tal-enerġija u ċ-ċereali kif imħabbar fid-dokument ta' qabel il-budget ser taqbeż is-600 miljun euro. Dan ifisser, Sur President, spiża ta' 70,000 euro fis-sija u kważi 10% tan-nefqa totali annwali tal-Gvern. Jew inkella euro minn kull 10 ħajmur għas-sussidju tal-enerġija. Il-Ministru Caruana ħabbar ukoll li żieda l-għoli tal-ħajja se tkun ta' 9,90 euro fil-ġimgħa, filwaqt li se tingħata wkoll żieda ta' 12,9 euro fil-ġimgħa għall pensjonanti. Għalhekk kif diġà kelli l-opportunità nindika f'okkażjonijiet oħra, iż-żieda l-għoli tal-ħajja ser tkun dik ta' 9,90 euro fil-ġimgħa. Din iż-żieda ser tingħata lill-impjegati kollha, lill-pensjonanti kif ukoll lil dawk fuq il-benefiċċji soċjali. L-istipendji tal-istudenti ser ikunu qed jiżdiedu pro rata. Gburi għalhekk Sur President li nista' nħabbar li żieda l-pensjonanti Maltin u Għawċin li din is-sena ser titla' għal 12 euro u nofs fil-ġimgħa inkluż il-kola. Dan ifisser li dan il-Gvern ser ikun qed iżid lill-pensjonanti s-sena d-dieħla b'650 euro. Dan isarraf f'żieda totali ta' 65 miljun fil-bwiet ta' 100,000 pensjonant. Il-Ministru Caruana qal ukoll li minkejja li l-kumpens għall-għoli tal-ħajja din is-sena huwa fost l-ogħla, il-Gvern qed jintroduċi mekkaniżmu ġdid għal dawk l-aktar vulnerabbli. Il-mekkaniżmu jindirizza lil dawk kollha li qegħdin jirċievu benefiċċji soċjali u li ilgħu anqas midħul medju li għal din is-sena kien dak ta' 17,796 euro. B'hekk din is-sena u rrid ngħid minn din is-sena stess 80,000 individwu u 37,000 familja ser ikunu qed jibbenefikaw minn dan l-investiment fis-soċjetà. B'pjaċir inħabbar li dawn il-familji ser ikunu qed jirċievu dan il-kumpens qabel dan il-miliet. Il-Ministru għall-Finanzi kkonferma wkoll li minkejja l-ispiża fl-enerġija u minkejja li l-Gvern qed jinvesti iżjed mis-sena l-oħra, id-deficit tal-pajjiż se jerġa' jonqos. Sostna li l-Gvern jibqa' dejjem jitkellem bl-onestà mal-poplu li se jibqa' jsibu ta' spalla għalih. Lill-familji ngħidulhom ser tibqgħu issibuna warajkom, ser tibqgħu taraw fortizza illi tipproteġikom mill-għawġ ta' barra. Mhux ser nagħmlu mirakli, iżda ser nagħmlu ħidma sfiqa. Lill-familji ngħidulhom ukoll li ser nibqgħu ngħinukom. Malta hija l-art fejn il-progress għandu jasal għand kulħadd.
Din hija Malta li dejjem ħadet ħsieb lill-ulieda. Din hija Malta li minn kolonja saret nazzjon. Din hija Malta libera u qalbina. Din hija Malta li tirrifjuta d-diviżjoni. Din hija Malta li tista' tkompli tkun aħjar. Din hija Malta li se tibqa' tiġġieled għall-progress. Din hija Malta li għadha ser ikollha futurizma. Grazzi, Sur President. Nirringrazzjak.